Beda x-xogħol ta' konservazzjoni, manutenzjoni u restawr fil-ġonna ta' San Anton b'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro f'wieħed mill-aktar ġonna storiċi u prestiġjużi f'Malta. Wara valutazzjoni teknika estensiva u ppjanar dettaljat, Project Green bdidda l-intervent fis-sit li huwa protett mill-Awtorità tal-Ippjanar u skedat bħala sit ta' grad wieħed. Infassla fis-seklu 17 madwar il-Palazz ta' San Anton, matul is-snin il-ġonna ta' San Anton f'Ħattart żviluppaw f'wieħed mill-aktar spazji miftuħa popolari fiċ-ċentru ta' Malta li huwa magħruf għal kollezzjoni estensiva ta' siġġi armaturi, pjanti ornamentali, monumenti u aspetti arkitettoniċi ta' valur storiku. It-tim ta' Project Green wera u spjega lill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u lill-membri tal-Kunsill Lokali ta' Ħattart li x-xogħlijiet fuq il-ġonna, il-ħitan, il-passaġġi, l-istrutturi u l-elementi dekorattivi ser isiru f'fażijiet biex il-ġnien jibqa' aċċessibbli għall-pubbliku, kif spjega il-kap tad-disinn tal-proġetti Benjamin Vassallo. Dan sabiex nippermettu lin-nies u l-pubbliku xorta waħda jistgħu jgawdu dan il-ġnien waqt ix-xogħlijiet għaddejjin, xogħlijiet bħalissa għaddejjin jekk wieħed jista' jiġi jew jara qed isiru xogħlijiet fuq restawr ta' ħitan, passaġġi fejn qed nitkellmu ma' superintendenza tal-wirt kulturali fejn magħhom qed naraw li l-passaġġi jibqgħu hemmhekk u jiġu restawrati b'mod li jagħmel ġustizzja għal dan il-post. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett huwa eżempju ieħor tal-mod kif qed jitħares il-patrimonju storiku u ambjentali tal-pajjiż waqt li jiġi żgurat li dawn l-ispazji jkunu aċċessibbli u siguri għan-nies. Dr. Dalli trattat il-partikolarità ta' dan il-proġett bil-għan aħħari li jkun ġnien ieħor li l-Maltin igawdu fiż-sbuħija kollha tiegħu. Ix-xogħol fuq il-ġnien ta' San Anton huwa xogħol li jirrikjedi ħafna żmien għaliex irid isir b'ċertu preċiżjoni. Wara kollox hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar ġnien tas-seklu 17 fejn għandna ħitan li jridu jiġu restawrati, passaġġi li jridu jiġu restawrati u rridu naċċertaw ruħna li l-wirt kulturali li hawn jiġi imħares fl-istess waqt li jkun għaddej ix-xogħol. Bħala eżempju semma l-proċess metikoluż ta' tneħħija u l-bdil ta' ċangaturi eżistenti fejn kull waħda tiġi eżaminata individwalment. Dawk li jkunu f'kundizzjoni tajba qegħdin jiġu numerati, ppreservati u jerġgħu jintużaw biex tinżamm kemm jista' jkun l-awtentiċità storika tal-ġonna waqt li l-pubbliku jkompli jgawdi dan il-ġnien matul il-perjodu tax-xogħlijiet.